Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie Ren, għal darbohra. Grazzi Sajjan tal-istedina. Qabel ma nibdew ngħidu grazzi lill-sponsor tagħna għal Patrick Prince, bħalissa għaddejja qed nipprintjaw UFO l-sport model ta' Bob Lazar. Tistgħu żżuru il-links li ħantukom ta' Patrick. Patrick għandu varjetà kbira ta' printers u koluri għal dak li tkunu ħadd ipprintjaw u kif ukoll tistgħu tagħmlu mugs, t-shirts u affarijiet oħra. Mela Ren, x'għandna sieħbi? Kollha sew saħ kif inti. Insomma, nirkupra. Niġġieldu l-ħajja dejjem. Il-paganizmu, jiena tdejjaqni l-kelma paganizmu. Nitkellmu daqsxejn dwar eżatt għax hemm misconception fuqha. Mela l-kelma paganizmu ovvjament bħala pagan ma ddejjaqnix, ma fiha xejn ħażin minna nnifisha kif tiġi spjegata huwa ħażin. Mela, x'in id-differenza bejn bniedem li huwa pagan u bejn bniedem li huwa Kristjan, Musulman jew li ħaddan il-reliġjon Ludija. L-uniku differenza bejniethom li fejn it-tliet reliġjonijiet l-oħrajn jemnu f'Alla wieħed, però reliġjoni tagħhom ma jxħidux l-Allat l-oħrajn. Importanti ngħidu għadi. L-anġli u l-ġinn u Bil-peri mux għand kellem fuq ġenet, kellem fuq Allat minnhom infushom. Ma mhux hemm din ukoll. Iva u li għax issa nitlu fiha tibżax. Imbagħad il-pagans jagħmlu fiktar minn Alla wieħed. Fejn inti għandek minnu ateum jemmen fix-xjenza, però ma jemminx li hemm Alla, a superior being. Għandek reliġjonijiet li jemnu f'Alla wieħed, u mbagħad għandek reliġjon li jemnu fiktar minn Alla wieħed. U dawn huma il-pagan religions. Aħna Malta bħalissa konvenzjoni diħel is-sajf. Ix il-kelma paganizmu ħanibdaw nismawa fuq social media x'il-festi li naċċelebraw ma pagani. True story. Iva u le fil-verità, aħna bħala pagans ma nagħmlux l-affarijiet li jsiru fil-festi insara, jiġifieri fil-verità pjuttost nħobb insejħlhom festi insara mill-festi pagani. Mhux hekk insara pagani ngħidulhom jien għax qed jaduraw statwa. Le fil-verità dik hija misconception kbira li jgħidu li ikun għadin jaduraw l-istatwa, inti qatt ma tkun qed tadura l-istatwa, inti l-istatwa tkun qed qima li hija differenti milli tadura. Jekk nieħdu l-insara x'forsi l-iktar reliġjon komuni li hawn Malta u l-festi ovvjament li naraw fl-irħula huma fl-insara. Huma fil-verità ma jadurawx lil qaddisin li tagħhom tkun qed tirġa' l-istatwa. Nafx qed tgħid ġej tieni minuta xi ħarsa diġà qabatta. Huma iqimu lil dak il-qaddis għax huma jaduraw lil Alla. Inti tadura dejjem you worship a god. Ovvjament huma jagħmluh Alla tagħhom kif l-espressjoni bil-Malti hija dik. U ovvjament tmur oltre reliġjon u għalhekk qedlek mhumiex festi pagani, huma festi insara l-affarijiet li jsiru fil-festi Malti li jiena wieħed mill-inħobba ma xi minn dilettant kbir tan-nar, jiena l-nar tal-ajru niġġenna għalih. Imma kif jiċċelebrat il-festi magħna l-pagani m'għandhomx jaqsmu xejn. Jiġifieri dik nixtieq xi darba din misconception li ssir huma festi pagani. Le, hija xi ħaġa li hija kelma hemmhekk fejn il-kelma tiġi użata ħażin. Hemmhekk fejn il-kelma tiġi użata ħażin, ma fil-verità pagan huwa bniedem li jemmen fiktar minn Alla wieħed. Jiena kif nara jiena eżempju hemm nies li jitqatlu għal-qaddis tal-lok. Jġildu bejnietom, familji ma jitkellmux f'dik il-ġimgħa tal-festa, forsi wieħed ma' każin uħor ma' każin. Imma dik imbagħad hemmhekk. Hemmhekk dik imbagħad tidħol il-pika
Dik hemmhekk jien ma narax, dik hemmhekk tidħol ċertu pika aktar mill-imħabba l-qadis iktar minħabba l-każin. M'għandi xejn. Dik bħal tim tal-futbol, per bħalissa hemm l-European Cup, kemm hawn familji forsi ma jiltaqgħu xaħwa x'qed iżomm mal-Ingliż u ħarżhom mat-Taljani u qed jispiċċaw f'argument. Xi hemmhekk tidħol il-pika li aħna n-nies tal-Mediterran inħobbu, speċjalment. Aħna n-nies Latin il-pika qiegħda ġofina, imma dik narawha fil-politika, narawha fil-futbol, narawha u l-każin huwa xejn li f'skuża biex noħolqu iktar pika. Jiġifieri hemmhekk ma ndaħħalx reliġjoni ma aktar it-tradizzjoni u l-folklor tal-pajjiż. Tal-pajjiż, eżatt. Ren, il-paganizmu, kif xi tratta eżatt il-paganizmu bħala il-fundamenti tiegħu ta' dir-reliġjon? Mela, bħala fundamenti ta' reliġjon, it's a very nature-based religion. Jiġifieri għana bħala reliġjon tista' tgħid li nimxu ħafna man-natura. Alright, għandna hemm ħafna pagani differenti, ġifieri dan bħal Kristjaneżmu hemm minnu Nisrani, minnu Ortodoss, minnu Protestant, minnu Evangeliku, minnu Believer of Love, mhux ma nafx eżatt fiex jemnu. U mbagħad għandek bħal paganizmu hemm min isegwi l-mitoloġija Griega, hemm min isegwi l-allat Eġizzjani, n-Nors tal-Vikings, daw Keltiċi, ġifieri għandek differenti, però kollha jaqblu li it's a nature-based religion. Jiġifieri idduru mal-kalendarju agrikolu, ġifieri anke aħna bħala sabazz tagħna x'aħna l-festi tagħna nsejħulhom is-sabazz. Jimxu skont il-kalendarju agrikolu, ġifieri meta jibda s-sajf ftit ilu kellna lita, kellna summer solstice. Konna meta tibda l-ħarifa niċċelebraw ma bon, jiġu mbagħad nibdew bil-mod nibdew niċċelebraw Samhain li llum iktar ngħidu la Halloween, Yuletide li huwa żmien il-miliet għal kif nafu aħna. U meta tibda x-xitwa, jiġifieri hemmhekk għandek il-winter solstice, jiġifieri mbagħad dejjem nibdew nimxu aħna mal-kalendarju agrikolu. Però mbagħad ovvjament aħna ukoll bħala pagans, speċjalment min isegwi l-iktar il-Celtic paganism, mbagħad jitlu anke element ta' magic, rituals. Witchcraft. Dik li hemm sejħa witchcraft, però din nixtiequ issa nitkellmu daqsxejn fuq ukoll nitlu daqsxejn fid-dettall għax meta semmi witchcraft jisek qed tissemmi affarijiet koroħ, xitan, monstri, tilejn minn ġoċċumnija. Iktar chemist-based, imma. Skur, fil-fatt dik li kienet u it was about healers, dawk li kienu, in-nies li kienu msejħin bħala witches. Shamans. Kienu u x-xamans, hemm ix-xamans, fil-Celtic tradition hemm druids, jiġifieri hemm ħafna li sentlu iktar fil-fond fuqhom, però fuq il-witchcraft li issa ħanitkellmu wkoll fuq il-witches, fil-verità dawk kienu nies li kienu jgħixu għal-rasom, ġermet kienu jgħixu barra mir-raħal, kienu nies li għafu jaqraw il-pjanti ta' madwarhom, il-pjanti ta' madwarhom irnexxilhom idawrhom f'mediċina, u inti tinsix il-Knisja dejjem kienet tgħallem għax sfortunatament hawnhekk fejn tidħol il-Knisja u l-passat tal-Knisja mhux illum, li dak li aħna ma nistgħux nifhmu allura ġej mix-xitan. Imma fil-verità dawk kienu nies li kienu jgħixu qalb il-pjanti, dawk nies li draw il-pjanti xi sarfu, draw l-dinja jedem biex toffrilek rimedju kważi għal kollox. In-natura dejjem offrit rimedju, u ċertu mart li forsi it-tobba li kienu jmorru ġol-universitajiet u ġol-istess skel tal-Knisja ma kienu xifejqu, kienu jiġu daw in-nies li bil-pjanti kienu jfejqu ċertu affarijiet, mhux kollox. L-ġurnata ma tistax tagħmel il-biċċa tax-xogħol. Le, ovvjament tistax tagħmilha, sfortunatament ma tistax tagħmilha. Tistax tmur lura to basics. Ma tistax tmur lura to basics, però d-dinja hemm bżonn li tmur lura to basics. Għax inti għandek kollhom kien bini, pjanti fejn ħadd kabbar, bro. Le, insa li pjanti fejn ħadd kabbar għax fil-verità. Qabel kienu jgħixu ġo strutturi li jkunu magħmulin letteralment. U still illum bniedem li m'għandux liċenzja ma jistax jopera bħala tabib, jiġifieri, ovvjament, bir-rispett kollu lejn it-tobba li jagħmlu perkors l-università u l-iskola li jistudjaw tal-bliħ u minn hawnhekk nirringrazzjaw maġdaw huma winners issa għandhom xogħol tal-bliħ, jiġifieri kemm isalvaw ħajjit kuljum. Kemm jaraw affarijiet kuljum. Kemm jaraw affarijiet kuljum. 100% jiena ommi kienet ners, jiġifieri nafx jiġifieri. So imma dak iż-żmien dak li ma kienx jista' jiftiem dik opra mix-xitan xi żewġ aħraqa fil-pjazza. U mhux in-nisa biss għax aħna għandna idea li n-nisa biss kienu jinqatlu fuq witchcraft.
mietu anka eluf tarġiel u mijiet tarġiel bħabba witchcraft, pero l-ġil ma kienu xinħarqu fil-pjazza, ġerament kienu jinqatlu fil-ċella. Ostja. Ej. Eżempju, ħaġa oħra li ma nafx. Għaw Malta kellna xi komunità pagani żgur. Mela ħanibdew minn hekk, aħna Through the years. Through the years aħna Malta bdiet bħala pagana. Eżatt. Jekk nara it-tempji li għandna li huma fost l-qdem tempji megalitiċi fid-dinja, huma tempji pagani daw kienu il-fatt instabet il-Maltese Venus f'wieħed minnhom u jiġifieri mhux wieħed minnhom fil-verità għax dal-aħħar Rosalind ħabiba tiegħi li tmexxi anke komunità pagana u Malta. Kellha tiġi. Fil-fatt qalt li wkoll Maltese goddess li kienet instabet ġo skorba l-mġar li ma tantx hawn nies jafu biha. Fatt jgħidu la skorbina mill-lider u l-fatt ħalt tagħmel daqsxejn riċerka fuqha u din hija qedem mill-waħda li nafu biha il-mara l-ħoxna li aħna nibla l-mara l-ħoxna li fil-verità tissimbolizza l-fertilità li l-iktar li hija komuni, jiġifieri Malta għandha tradizzjoni pagana antika ħafna. Meta ġi San Pawl fil-verità, aħna ngħidu li San Pawl ħeles il-Malta mill-paganiżmu. Jiġifieri il-paganiżmu kienet l-ewwel reliġjon uffiċjali ta' Malta, però mhux biss. Jiena nħobb ngħid li l-paganiżmu kienet l-ewwel major religion fid-dinja. Inti biex niftehmu minn għandu idea tal-Maltese Venus jew kif ngħidu aħna l-mara l-ħoxna. Xi ħaġa simili tagħha u li ġejja mill-istess sekli tagħha jiġifieri minnhom ivarjaw anke b'600 sena, 700 sena, anke iktar. Instabu mad-dinja kollha, jiġifieri nsabu fis-Siberja, nsabu fis-South America, nsabu fin-New Zealand, l-Awstralja, South Africa. Dan konna din ngħidu fejn id-dinja kienet għadha primittiva u fis-South America ma jafux li teżisti l-Awstralja u l-Awstralja ma jafux li teżisti s-Siberja. Il-bniedem kien għadu aħna konna nemmnu li l-Ewropa kienet id-dinja dak iż-żmien, jiġifieri din dal-kult kien mifrux mad-dinja kollha. Inti għatrajt li hemm il-car trucks fit-tempji tat-Turkija. Iva, le, mela, il-car trucks huwa network mal-Ewropa kollha fil-verità. Il-car trucks jinsabu f'ħafna pajjiżi Ewropej. Sardenja mela li. Sardenja, inti biss il-car trucks ta' Malta jekk tinnota kollha jwaslu u jibqgħu niżlin fil-baħar ħafna minnhom. Ejju. Jiġri issa ħafna minnhom inkisru mħabba ovvjament il-bini. Imma jiena dejjem nismhom jgħidu li barra minn San Ġiljan hemm tempju Mara, jiġri hemm xi fdalit prestoriċi li qegħdin taħt il-baħar. Xi darba dawn kien above sea level. Tinsix li t-Turkija biss instab dak il-kumpless li huwa fuq 10,000 issa mill-aħħar testit li saru it's older than 10,000 years before Christ, jiġifieri. Hemm xi ħor merre wkoll hemmhekk ġo xi lejk. Iva, dak ieħor, però dak għadhom ma skoprewx eżatt kemm għandu żmien. Però l-instab fuq l-art biex niftehmu huwa l-eqdem structure li s'issa nstabet li fejn kienu jgħixu n-nies u which għandna ma nafux jekk kienx place of worship jew le, jiġifieri s'issa t-tempji ta' Malta għadhom l-eqdem bħala tempji, però dak tat-Turkija hija l-eqdem post li nafu li kien abitabbli u għad insemmi 10,000 sena. Il-problema l-insib jiena li naħseb ma nafx ta' ma tistax taqbod u tagħmel dejt fuqhom daw għalija. Ifimni, Għaxhom għal-iktar li jieħdu madwar, li jisibu mal-madwaru. U le, huma hemm testi ċentifiċi hu l-karbon u hekk li forsi mhumiex 100% precise, però jtuk hint. Jtuk hint, Jtuk hint tajba. Jiġifieri, inti dan mhux se taqta' eżatt isma' dik kienet is-sena l-pena. Però jtik hint tajjeb tal-perjodu meta mbnew. Jiġifieri, u aħna nafu li madwar it-Turkija, inti għandek it-Turkija, iktar mbagħad għandek l-Iran, l-Iraq, l-Iżrael, aħna nafu li hemmhekk kien hemm diġà komunitajiet kbar, biss ġol Iran nafu li kien hemm l-ewwel metropolitan city li qatt kien hawn, x'din kellha sistema ta' ilma kollox. Kienet tal-bliħ għal dak iż-żmien meta l-żmien li qed issemmi. Jiġifieri jista' jkun li jekk ma forsi mhux 10,000 sena tkun 9,000 imma il-perjodu dak ikun, minn il-karbon qed ikdaq xejn niel. Anke l-piramidi jgħidu li huma aktar antiki milli jista' jkun jiena li dejjem ngħid li kien hawn knowledge l-intelef. Jiena għandi ħiel minn rida tintelef din knowledge, jiġifieri
Nemmen li at one time il-Knisja ridet taħbi ħafna affarijiet. Il-Knisja mhux bħala biex in-nies ma jifkunix ħażin, mhux nitkellem fuq reliġjon, qed nitkellem bħala Knisja bħala istituzzjoni, bħala stat, dak iż-żmien kien stat il-Knisja, għadu sal-lum per dak iż-żmien kien imperu. Jiena nemmen li il-Knisja bħala stat u bħala imperu li kien fil-verità ridet taħbi ħafna affarijiet. Skur. U xem fl-arkivi naħseb mhux kull hemm ħafna affarijiet li għadna mhux inbilqalu they are public, they are not, nemmen li hemm partit minnhom għadhom mhumiex public. Għatem għalu li fetħu dawk il-tazmin tal-gwerra, tat-tini gwerra, ma li għadhom mhumiex miftuħin. Le, hemm ħafna affarijiet li għadhom mhux miftuħin. U jiena dejjem, x'naħseb jiena almenu, alright, fuq li qrajtu kollox, però nemmen li anka il-piramidi, u mux li għambiz ġol Eġittu li għam madwar id-dinja fil-verita, x-piramidi mux ġol Eġittu, bis-sana kullimkien. Anka l-istess tempji tagħna fil-verita, il-mod kif imbnew, forsi mbnew b'mod primittiv, pero still kien hemm ċertu knowledge. Il-ġebel morna minn daqsek, dana u ċkienu ġebel flokka kibru. U b'makkinarju differenti, għax dak iż-żmien il-makkinarju tagħna kien il-ħmar. Illum għandek kull krejn u gaffa, Jiġifieri, anka preżibina minn ħafna li Atlantis kienet teżisti. U x'inhi Atlantis għalik eżatt? Jiena ngħid li taħt Malta. Għax imma l-idea x'inhi eżatt? Le, jiena għalija Atlantis kienet iċ-ċiviltà li kellha din knowledge superjuri. Jiġifieri din meta inti tara il-letteratura Griega speċjalment tissemma ħafna. U jgħidu li minna ħarġu ħafna ċiviltajiet u ħafna knowledge li kien superjuri. Post wieħed għalik kien jew lok wieħed kien Atlantis. Post wieħed iva. Jekk tissemmi li kienx post wieħed iva post wieħed. L-istorja tgħidlek li it was made of 9 kingdoms. Però jista' jkun post wieħed magħmul minn 9 kingdoms, mhux bil-fors kienet kontinent sieħa whole continent, ma nemmix li kien whole continent. Forsi kienu 9 postijiet Jista' jkun mifruxa fid-dinja. Jista' jkun li Atlantis id-dinja. Jista' jkun li Atlantis id-dinja wkoll, jista' jkun li kienu 9 powerful families. Jista' jkun. Kollox jista' jkun. Kollox jista' jkun. La m'hemmx xejn, jiġri jiena nemmen li ħalli. Ma' eżempju ta' bħal tikna ispirazzjoni l-istorja ta' Troy, fejn kien qabel kienu jaħsbu li kienet leġenda u mbagħad skoprew. Troy, eżatt, li kienet il-verità. Verità. Ma dik it-tikna hope, ma mhux kollox. Jiena dejjem nemmen li ikun hemm limit fej li temmen u mbagħad tgħid hawnhekk ċertu fantażija. Jiġifieri jew forsi il-kittib ħadik id-daqsxejn kif taqbad tgħid. Writer's license dik li meta jżejnu. Dan bħal minn tara film based on a true story. Imma mbagħad ovvjament min kiteb il-film mhux min kiteb l-istorja, ovvjament min kiteb il-film jieħu dik id-daqsxejn liċenzja li jġebbeda biex ovvjament iġib l-oġġett interessanti. Għax ma jkunx interessanti. Ġieli l-istorja tant kemm tkun tajba li xorta jaħxuha. Jiżaġeraw naqra. Ma tibqax kredibbli l-istorja. Bħal dak ta' Fire in the Skies, il-film. Ma rajtux mill-istorja oriġinali għal-film ħarbtu ħawdu kollox. Ħanseb pereżempju Lord of the Rings u jekk tara l-kodba u l-film. Il-kodba ma rajtom. Le, għara l-kodba u tinduna kemm hemm offrit neqsin fil-film, per eżempju, jiġifieri. Ostja, differenti. Karattri neqsin u karattri li fil-ktieb per eżempju kollhom ċertu importanza. U fuq il-film ma jeżistu. Tara nistajjer kemm jinbidlu. Ħankom fuq il-paganizmu, konna nitkellmu fuq Malta, Malta ovvjament it-tempji juru li fi żmien konna bdejna bħala pajjiż pagan bħal ħafna pajjiżi oħra madwar id-dinja. Ovvjament, bil-miġja ta' Normanni speċjalment, għax imbagħad kien hemm fażi fejn Malta qalbet Musulmana meta ġew l-Arab, jiġifieri il-Maltin dejjem kienu jduru fil-verità ma' min jaqbelhom, jiġifieri. Mhix kwistjoni veru ta' kemm nemmen. Anke Manwise kien jaqbelhom. Ovvjament. Issa fil-verità l-Arab qatt ma mponew fuq il-Maltin biex jaqalbu Musulmani. Mhux hekk, ma titħallas taxxa. Pero kien kellhom mentalità miftuħa. Le, kienu free. Kienu free, ġifieri. Ara meta ġew in-Normanni imponewa daqsxejn biktar saħħa ejjija li Malta ġdaqleb Kristjana. Ma kienx hemm xi det penalty jew hekk għall-bidu ma
kien hemm ċertu pressure biex jerġgħu jaqalbu nsara. Però ovvjament kien hemm nies li baqgħu jemnu pereżempju l-bdiewa kollha kienu jafu jużaw il-herbs, jiġifieri, I mean. Kien hawn ħafna nies jgħixu ġolerin. Fil-fatt kont ġej għalihom. Aħna Malta nużaw il-kelma ħafna eremita. Għax kienu daw l-eremita? Barra li kellek nies li kienu l-għom jgħixu ġolerin. Jidher li fil-limiti tar-Rabat hemm xi kumpless ta' erin. Kienu ħafna ta' U hemm tax-Xemxija. Kienu ħafna nies li baqgħu safti ilu dan, Fis-South kienu. Jidher li kien hemm komunità kienet baqgħet tgħix ġolerin sa-1950s jiġifieri. Astja. Ejja. Fuq fil-fla kien hemm. Fuq fil-fla kien hemm kappella żgur, però ma nafux kienu xejxu x'nies. Li kien hemm kappella li kienet referenza għal Baħrin iwa. Kien għalija kien hemm xi ġiex familja ta' jgħixu. Jista' jkun ukoll, ikunu sajjieda jew hekk jista' jkun ukoll għax I mean jew forsi kienu gwardjani wkoll, ikunu nies li mqabdin biex jassu bħalma kien hemm kemmuna u kemmuna hemm familja sal-lum. Però komunitajiet pagani Malta kien fadal, però kienu dejjem jibqgħu underground, kien hemm ċertu biża'. Qed insir speċjalment meta ġew il-kavallieri huma l-miġġa tal-Inkwiżitur. L-affarijiet ma baqgħux sbieħ. Min jaf l-istorja tal-Inkwiżizzjoni, speċjalment dik Spanjola, kien żmien ikraħ għal min joħodha kontra l-Knisja. It-torturi li kienu jagħmlu daw in-nies kienu xi ħaġa. Dal-aħħar bad naqra ktieb ta' Peter Portelli, The Order. The Order. Kienu jagħmlu affarijiet. Le, mur Spanja u żur il-mużewijiet tagħhom għax l-Inkwiżizzjoni Spanjola fil-verità kienet l-ar waħda. Ma biex joqtlu bniedem ma kienux jempu għal-mewt, daqshekk. Le, biex jaqtawlek is-sentenza għal-mewt. M'hemmx ostja. Le, titla' dak il-ħin jaqtawlek għal-mewt, però mbagħad biex joqtluk idumu biex joqtluk. Xi tortura kienet twila. Mhux mort qatawlek rasek uħlista, le titgħaddi minn ċertu tortura, huma kienu jittorturawk biex lilek iġeluk tixħed xi ħaġa li mhix minnha. Biex aħna għandna raġun, qed tara veru kienet opra tax-Xitan. Fil-verità l-bniedem kien jasal f'ċertu livell ta' uġieħ li kien jispiċċa jgħid kollox biex isalva. Ma x'kien jiġri meta jammetti li kienet opra tax-Xitan biex l-Inkwiżitur jisma' dak li jrid tara opra tax-Xitan, ix-Xitan qiegħda bih, oqtol. U tmur xorta. Jiġifieri dik li kienet. U mbagħad kienu bdew il-famużi witch hunts madwar l-Ewropa, jiġifieri fejn. Dika interessanti. Le, il-witch hunts mhux madwar l-Ewropa biss, jiġifieri għax dak iż-żmien mbagħad kien hemm l-Amerika li bdiet tiġi kolonizzata, jiġifieri in-nies li kienu jmorru mill-Ewropa l-Amerika bdew jieħdu ċertu knowledge li bdew jieħdu mill-Ewropa magħhom lejn l-Amerika, jiġifieri jekk tara Salem li fejn hija Belġja l-Amerika fejn sar trajl u mitu ħafna nies fuq witchcraft, ħafna nisa fuq witchcraft. Għal xej biex imbagħad snin wara għandunaw li fil-verità ma kien hemm xejn. Xi dan qed ngħidlu mitu ħafna. Anki dak tal-Blair Witch. Blair Witch Project. Dak ma dak film. Le, kien hemm xi storja mhux. Imma based Salem tissemma fih. Tissemma Ejja, Salem tissemma fih. Għax Salem l-Amerika hija belt xurien hemm il-Museum of Witchcraft, ħafna affarijiet li biex jirrappreżentaw kemm mitu nies għal xejn ġast minħabba fidi differenti jew minħabba knowledge li l-Knisja u mhux l-Knisja biss imma min kien imexxi dak iż-żmien ma jridx toħroġ fil-pubbliku. Jista' jkun li t-teorija li ħafna minn daw li kellhom li setgħu kellhom xi poteri jew xi ħaġa inqerdu waqt dil-prosekuzzjoni, jeżim kien hawn min jagħmel il-remote viewing u affarijiet oħra jista' jkun li inqatlu ħabba hekk. Kull bniedem li kellu jew xi don jew inkella xi talent li kien differenti li kien alternattiv ma kienx aċċettat. Issa don seta' kien jew kif qed int forsi kellu xi sixth sense, dak ngħidulu sixth sense, jiġifieri jew kien forsi healer, imma ma kienx healer fis-sens ta' natura, ma kien an energy healer, xi kien kapaċi ikun empatiku bl-empatija tiegħu kapaċi fejjaq bniedem minn problemi oħra li ma jkunux fiżiċi ma forsi jkunu iktar mentali jew emotion. Dawn kollha kienu blacklisted. Dawn speċjalment jekk tara l-istorja tal-Ingilterra, tal-Ġermanja,
u tal-Olanda u tal-Belġium hemmhekk fejn saru l-ar witch hunts fl-Ewropa. Imbagħad għandek l-Amerika wkoll kienu. Imma bħalissa titkellem fuq l-Ewropa, ġol-Amerika semmejtlek ta' Salem waħda minnhom. Dak jiġifieri dawk ħarġu minn hemmhekk ġifieri tal-Amerika. Għax semmejtlek l-erba' pajjiżi flimkien mal-Ispanjoli qabel li kolonizzaw l-Amerika. Inti siġint kellek pereżempju n-naħa ta' New York. Dak iżmin kien bdiet tintelab l-Olandiżi. 4 points. Eżatt, bdiet tintażel l-Olandiżi. Kellek in-naħa tal-Kanada bil-Franċiżi u l-Belġjani. Kellek in-naħa tas-South bdew imorru l-Ispanjoli, l-Ingliżi. U baqgħu jinfirdu. U daw bdew jieħdu l-affarijiet li bdew jiġru fl-Ewropa bdew jieħduhom magħhom. Xi jekk daw fl-Ewropa bdew jemmnu li hemm il-witchcraft, malli marru hemm u raw forsi bniedem mill-Amerika, Native American li dawn kienu għexu sekli billi jfejqu xulxin b'rimedji naturali. Dawn, witchcraft, oqtol, aħraq, jew qatalu rasu, jew. Għalhekk mela kienet jisu forsi nħarqu xi bloodlines mela kif. U żgur, 100%. Inqerdu ġenerazzjoni ta' nies u ta' familji sħaħu li daw kienu għal sekli sħat żammew ċertu knowledge għaddejja li damet inti qtilthom din knowledge mietet magħhom. Dan jisu meta ħansemmilek eżempju Malti Daily Fish biss. Dan ikollok pereżempju xeħer raħal kun ilu jaħdem in-nar 20 ta' snin, kun forsi tajjeb fil-kulur, u jekk ma jkunx għallem il-ħadd ieħor meta mitu dik ir-riċetta mietet miegħu. Jiġri meta inti tilt bloodline, you kill the knowledge. U mietet ħafna knowledge ma daw in-nies. Bar ovvjament ċertu knowledge oħra nħarqet pereżempju li nħarqu l-kodba ta' Alexandria, u ekku. Alexandria waħda minnhom. U fi żmien in-Nazisti. Imma in between Alexandria u n-Nazisti fejn għaddew eluf ta' snin, mijiet żgur, naħseb anke eluf. Ara kemm inħarqu aktar kodba. Ma. Jisu meta jkun hemm xi tip ta' jilħaq il-bniedem tip ta' knowledge jekk jisu jintelef. Għax isir periklu għal min imexxi. Inti għaliex min imexxi dejjem irid tilta' taħtu aktar ignorant minnu. Għax meta taħtu jieħu knowledge, jinduna li min qed imexxi he's not perfect, he's not right. Dan qed jagħmel għal minni hawnhekk. Ovvjament, aħna meta konna ngħidu ta' fuq dejjem irid tilta' taħtu ignorant. Biex iżomm kontroll. Biex iżomm kontroll. Knowledge is power. Da bħalma konna għadna insomma. Daw żewġ partiti bro. Jisna kontrollati minn daw kif naqbad ngħidlek jew li dakin irridu mor jew li ieħor. Però jien hemmhekk ma wħax fil-partiti, jiena waħħal fin-nies, speċjalment. All right, sa 1960s, 1970s, 1980s. Però jien dejjem nemmen li minn 1990 hawn id-dinja nbidlet. U Malta nbidlet ma' ħaġa Malta għandna din mentalità li jista' ngħixu ġo xi bozza u li jiġri fil-kumplament tad-dinja li ma jolqotniex. Imma min ma jridx jiftaħ moħħu. Jien mhux qed ngħidlek ma żżommx ma' partit jew ieħor. Mhux hekk. Għax tant tara l-loġika ta' dak il-ħin. Imma ara l-loġika ta' dak il-ħin. U għara li inti qed temmen fih mhux għax brainwash fih, imma x'temmen fil-messaġġ tiegħu. Issa jekk inti qed temmen fih għax il-buż nannu. Kien jivvota lilu, hemmhekk bir-rispett kollu you're brainwashed. Dik il-problema. Mhux se ngħidlek ignorant, imma ngħidlek brainwashed. Għalhekk imbagħad ma jastux jisma' nażlu xi ħadd ieħor ma nivvotawx. Imma qed tinbidel, Jiena l-problema tiegħek. Qed tinbidel ukoll. Ma nivvotax imma spiċċa Mirko ħija, mur ivvota. Spiċċajt ivvotajt imma. Jien ħalek kien hemm żewġ elezzjonijiet fejn ħassart il-vot, jiġifieri jafuha. Rajt, fejn xi żbub. Darba minnhom iju għamiltilhom wieħed bħal ta' Mark Mallija biex niftehmu. U jiġifieri imma jien kelli dritt ingerger wara. Ma kellix. Ma kellekx. Għax jiena isma' lamma vvotajt jew ħassart il-vot, jien xi dritt kelli ingerger. Ekku. Issa il-votajt xwet mill-partit ikbar, jew votajt xwet mill-partit iż-żgħar, int mortu vvotajt. Inti dmirek għamiltu. Jiġifieri jiena nemmen li huwa dmir li tivvota, jiġifieri għax inti tagħżel in-nies li jmexxuk issa ħalli l-partit tiegħek ma jitlax, well and good, dik hija d-demokrazija. Però toqgħodx tgerger fuq x'inhu jiġri fil-pajjiż meta inti mbagħad m'intix tmur tivvota, għax jiena meta gergirtu ma vvotajtx,
Għet, isma juwċa tost fuq kollox. La ma votajt xirri dimparla, għad id-dar indanna il-ħaraq ġofik. Ek kif jisni naraħħom jena jisaw mostja religjonik. Għafna minn nis jisu jisa religjon, ek naraħħom. Di bħal per eżempju. Ija fidi, u isim li jena għandi problema bil-futbol, ek ta' ġviri. Min jafni jaf kem jena kanit fuq il-futbol u kem jemmarit fuq it-tim li nżommi. Imma veru, minn meta jitilfu, l-los nuħodha bi kbira, mux nidaj l-inqas ħaġa. Imma nuħodha bi kbira jisni tifel zejr, imma tkun ġofiku. Ren. Per nerġawna elbu fuq li konna din nitkellem. Aħjar. Mela, l-alkami u mela. witchcraft, il-chemistry u l-affarijiet. Mela, proset. U drogi. Fil-fatt, għetlek tiftakar kumment li għamelitlek fuq il-vlog meta tkellimt fuq il-mushrooms. Inti kull reliġjon għandha dak li huma ħansejħulhom biex in-nies jifhmuna ħajjar li qegħdin isegwuna il-qassisin tagħhom. Dawk li iwaslu l-messaġġ. Issa, jekk inti tieħu Native Americans għandhom ix-shamans, fl-Ewropa kienu kind of shamans, kienu druids, fl-Indja kellek in-nies li waslu l-messaġġi tagħhom, però daw dejjem kienu jsibu a higher state of consciousness, of mindset. Daw kollha qabel kienu jieħdu xi tip ta' herbs. Issa, nafa xina anka meta kont l-Ingilterra qed nagħmel il-pattijaj fuq paganizm u hekk. Interessanti. Li id-druids mill-ftit knowledge li fadal fuq ma tantx fadal kitba fuq ma ovvjament inqerdet. Però kienu jsibu dan il-higher state of mindset bil-mushrooms. Ġo l-Ingilterra ġo r-Renju Unit, speċjalment li jennaħat ta' Wales, Bristol, Glastonbury, fejn hemm Stonehenge ukoll għax l-istess serja Bath, u anka lejn Nord li ssib daw it-tip ta' mushrooms li jitfawk fit-trip biex niftehmu jitfawk fi-stat ieħor, jikbru fis-salvaġġ mhuwiex xi ħaġa li Għat tissibhom ġifieri naturali. Ejwa li għad tissibhom fil-fatt meta kont Wales hemm olja li qabel titlaħħa għandek jissu tipo ta' mhux billboard imma tipo ta' sign. Fejn għandek ir-ritratti differenti tal-mushrooms, pereżempju jgħidlek daw tajbin għall-ikel, daw toħodhom għax jitrippjawk. And it's illegal to abuse them. Però mbagħad jgħidlek ukoll hemm mushrooms oħrajn toħodhom għax joqtluk. X'jekk inti tkun il-bot u mhux se talħaq issib il-mediċina li għandek bżonn, joqtluk għax hemm mushrooms li huma velenużi wkoll. Però li kienet tintuża speċi ta' ħna llum insejħulhom drogi, ma nħobbx insejħulhom drogi fil-verità, they are natural remedies. Li kienu jitfgħu in-nies in a higher state of consciousness jeżistu u għadhom sal-lum ħafna nies pereżempju mużiċisti. Jekk tara l-Jimi Hendrix. Jimi Hendrix kien jagħmel l-LSD ma' moħħu, jagħmel il-band, dik il-band ma' moħħu ġarmet kien ikollha l-LSD minn taħt. Biex fl-għala jidħol mill-ewwel f'moħħu jintafa' jdoq, Jimi Hendrix ġieli kien idoq riffs fuq l-stage li ma kienux parti mill-mużika tiegħu, kien dak il-ħin jipprovvizzhom, għalhekk jibqa' magħruf bħala gitarrist kbir. Jekk tara l-mużika ta' The Doors, tal-Pink Floyd, tal-Led Zeppelin, kollha mużika tal-Black Sabbath, ġifieri daw il-mużika tas-70s kollha kellha ċertu influenza propju li ġiet anka minn effett ta' drogi. Li ma ħanix nsemmu drogi għawin ħafna nisemmi natural drugs. Alright, kien hemm minnhom kien jabbuż anke bidrogi heavy drugs, ħafna minnhom kienu jmorru għal natural drugs. Anki ċertu pjanti weru. Fretamu, they're all plant-based at the end of the day, ġifieri ħafna mid-drogi huma plant-based, u għandek il-laboratory created ukoll dak il-laboratorju huma jiena titkellem fuq natural based drugs, ġifieri mushrooms, LSD, natural LSD, li tiġi mushrooms ukoll. Eżempju, l-ayahuasca hija parti minnha hija l-ayahuasca, to be honest, rajt fuqha nibża ġifieri ma nagħmilx. Nixtieq nagħmilha. Jien ma nixtieqx nagħmilha, tbeżżani ħafna. Għax jiena mhux eżattament dik ħadd xi ħaġa oħra ma tal-ostja kienet ukoll.
Rot li waska dik tittamela jidir li irid tkun hemm xatt miegħek biex tagħmilha u irid tkun hemm xajma miegħek u jidir li hu. Naf li qiegħda ssir Malta jew għawdex insejt fejn. Imma ma nafx. Barra jekk immur nagħmel. Jien naf minn għamilha l-Amazon. Dik tal-ostja kieku. Jien naf bniedem Malti mar jagħmilha l-Amazon u għalli minn xi xadda through l-stages. Jien naħseb nibża nagħmilha kieku, jiġifieri ma rridx ċertu memorji la tfintom nixtieqhom jibqgħu mitfunin naħseb. Mhux hekk, ma nafx. Jiena Lilu għajnitu, lilu għajnitu ħafna. He rediscovered himself bis-saħħa tagħha. Palħat kienet għanitni naqra mhux ħażin. Dejjem kif naqbad ngħidlek. L-esperjenzajtu għalija tipo bidlitna ħafna. Ifhem, triptejnek ħafna. Xorta d-nerednek ta' ma. Iwa, ma, I mean, mushrooms u LSD jgħinu għal ċertu affarijiet. Pero ma mur xogħol trejjen. Dal-aħħar kalmajt naqra minn u nipprova nerġa' nsib naqra ground. Le, l-sib ground huwa tajjeb, xkultant mhux dawn l-affarijiet ma tantxejnu kis-sib ground. Le, għaxejn. Appuntu, jiġifieri tissib ground, inti trid tkun issib il-ground, moħħok irid jgħinek biex issib il-ground. Fem l-iktar problema li kellex ma stajtx insib ħaxix tajjeb u spiċċajt nieħu l-HHC u nfakkjat li naqra moħħi. Ejwa, dik ma għalhekk qed l-aħjar tipprova ssib ground. Ma ħadx il-naturali. Ma ħadd il-synthetic. Ma l-problema li ssib tixja fuq l-internet dijek. Easy. U mhux suppost. Ma jien ħsibt qed tinpej prodott tajjeb u ma tkunx. Ma tkunx. Le, prodott meta jkun naturali l-aħjar. Ġifieri jien nissaj li clean snin twal. U jiena l-smoke qatt ma ġbitni, ġifieri nammet jiena ħaġix qatt ma ġbitni. Jiena dejjem birt fl-aqwa żmien tagħhom fin-90s, ġifieri l-LSD kienet komuni biex issiba. U mushrooms ħattu kol jiġri mux ħaġa li nissi kull min jafni, naf li nejdom daw l-affarijiet, minn ma d-lebda problema. U it-trip li kienu jtuni kienet tkun sabiħa jiġifieri. Xkun tal-teżagġera ma fuq, ma tara zaħira, mux daqsik, mux ħatkun trippa. Ġili. Tara naqbi. Ġili rajġen nasjiħa, ħanejdu jek imma jew bejta draguni, imma. Pero meta I took the right dosage. Dem tkun tajjeb. Tkun tajjeb u jititfak f'post sabiħ. Illum li kbirt nerġa' nagħmilha ma naħsibx. Però kienet fażi minn ħajti li rid nagħmilha għamilta ma jiddispjaċinix li għamilta, jiġri jekk hawn xi ġenutri ma tfal iżgħar isudulhom b'idejhom biex qed nagħtihom eżempju tajjeb. Imma ma jiddispjaċinix li għamilta, però llum li kbirt ma nerġax nagħmilha. L-opinjoni tiegħi ma rida tinfluwenza ħadd, jien ġust xi ħaġa li jien naf għamilta darba u issa skoprejt li mhux eżattament kif da u rrid nagħmilha sora ta' nies. Le jien nammet jien meta kif qed nagħmel il-patt tiegħi l-Ingilterra, jiġifieri konna nippruvaw ċertu affarijiet, jiġifieri mushrooms ġieli użajna biex nitlu fi stat ieħor. Jiġifieri tagħmlu ritwali. Ritual anka parti anka mhux ritual biss, jiġifieri kien ikun gathering fejn din kollha flimkien, naf ndoqqet nabar min jagħmel il-ċans minn hekk. U tieħu mushroom jiġifieri u tellak f'post sabiħ ħafna. Tidħol fiha ġifieri mhux qed nitkellmu anzi pjuttost waqt rituals ma konniex nużawhom. Għax waqt rituals you have to have your mind clear actually. Inti meta tagħmel ċertu rituals hawnhekk fejn tidħol il-magic imbagħad. Your mind has to be totally clear. Anzi hemmhekk iktar ma tkun nadif u clean iktar importanti. Min jagħmel rituals jaf xi ngħid. Il-moħħ irid tkun kristall dak il-ħin. Anzi dak il-ħin trid tkun veru ma tagħmel xejn. Eżempju. Jiena meta nkun naf li nagħmel ritual, Sejna l-lum laqqas nixrob ma neġu l-lum anka l-alkohol tajt, imma kien hemm żmien fejn meta kont nipprattika ħafna. Bes kont nagħmel ġieli anka 3 ġimgħat ma nixrobx qabel ma naf li rid nagħmel ritual. Biex moħħi jkun veru f'post tajjeb. Bħal meta jsumu 40 jum. Bħal meta ssum 40 jum ma f'dak il-ħin inta tista' tissawma lil moħħ mhux lil ġisem. Interessanti. Le, jiena efhem li
l-iktar per eżempju fir-ritwali kont tagħtu l-offerings intom. Iva, mela, aħna. Eżempju fi żmien kien isiru sagrifiċċji. Iva, kienu jisiru sagrifiċċji, però kienu jisiru sagrifiċċji umani wkoll, ġieli saru sagrifiċċji umani, per eżempju jekk tara l-inkas jidirli jew il-majas waħda minnhom, però ħafna ċivilizzazzjonijiet. Kienu jissagrifikaw anka trabi, meta per eżempju ma tagħmilx ċertu xita. Fl-Ewropa ġrat ukoll, jiġifieri, I mean, ġrat mad-dinja kollha, iktar kienu jsiru sagrifiċċji fuq annimali milli fuq. Xi sagrifiċċju fuq il-bniedem was an ultimate gift. U li meta żbniedem kien ta' onur li minn kun ħaj jiġi sakrifikat għalih kien ikun ta' onur. Mhux dejjem. F'ċertu ċivilizzazzjonijiet iwa ikun ta' onur, imma meta tkun tarbija ma tkunx taf x'inhu ġej fuq. Però iktar ma beda jgħaddi żmien iktar pratika aktar bdiet tinqata', speċjalment fl-Ewropa ma tantx damet. Meta jisu anka in-nies bdew il-kelma jiċċivilizzaw ruhom indunaw li twas kienu jtuha annimali, però illum daw l-affarijiet inqataw ċlaqas sagrifiċċji m'għadhom isiru, ċuri aħna llum we give back to Mother Earth something back, jiġri per eżempju jiena meta nagħmel ritual jew meta nitlob xi ħaġa, immur fin-natura, per eżempju nitfa' żerrija, nitfa' ikel tal-asafar, frott tal-insetti, ċri inti qed nirritorna xi ħaġa lura, ċri jiena qed inkun grat ta' dak li irċevejt u qed irrott xi ħaġa lura, u qed irrott xi ħaġa lura lin-natura. Issa, sfortunatament ħanejta u Malta kif qed inti l-ewwel. Tlifni ħda s-sens ta' nħobbu lin-natura u nħobbu dak li ġi irregalat lina, għax jekk tara l-ambjent ċamil nilu Malta kif kissirnieh. U ħafna mill-kompost ma dux jisir, l-lum kollox sintetik kważi. I mean, kif għetlek, l-ewwel għetlek għax il-festi tagħna differenti minn tal-insar, aħna s-sabat tagħna ġeneralment niċċelebrawhom x'imkien fin-natura x'imkien għall-kwiet. Bes fien għal-mosta jem dolmen inħobb immur ħdejh, nagħmel ir-ritual tiegħi hemmhekk, ritual it-talb tiegħi hemmhekk. Nara li kollox orrajt, ġeneralment tkun hemm xi daqsxejn ħimiġ noqgħod innaddaf il-post, nieħu garbage bag miegħu noqgħod innatfu għax għalja dak huwa post sakru. U hemm it-tempji jiġifieri hemm ħafna postijiet fejn widin, però anka ġieli pereżempju ninżel il-wiet, aħna l-mosta għandna x-xorti li għandna dak il-wiet sabiħ. Però tkun għal-kwiet u tisma' tambir minnaħa l-oħra, il-barriera xi bomba mill-barriera jiġifieri. Intilfet. Dak is-sens ta' meditazzjoni intilef. Ibsa biex Malta tmur issib post fejn veru tista' timmedita fil-kwiet. Saret ibsa ħafna. Issa tagħmel xi event u ħatibda torganizza xi event. Ejwa hemm is-sena d-dieħla ħajbda jiġi organizzat Malta Pagana. Malta Pagana ħajkun l-ewwel festival tat-tip tiegħu Malta xi ħajkun a pagan festival. Fej fih il-xewqa tiegħi għax inti għandek żewġ tipi ta' pagans, għandek dawk li huma bħal li huma solitary, xi jiena nipprattika waħdi, u mbagħad hemm dawk li jippratikaw f'komunitajiet. Issa jien nixtieq li iż-żewġ sections jingħaqdu flimkien almenu għal ġurnata f'sena fejn niċċelebraw bil-mużika tagħna, jiġifieri ħajkun hawn bands anke minn barra ġejjin fejn ħajdoqqu pagan folk music Ewropea. Ħajkollna workshops minn kemm minn barranin kif ukoll minn nies Maltin. Fejn ideat naħsebha. Sorry? Taqsmu l-idejat. Il-workshops dak li huwa fil-verità il-workshops ħajkunu hemm biex propju naqsmu l-idejat u anke li llum hawn ħafna żgħażagħ li qed iduru għal paganism bħala reliġjon tagħhom u mhumiex ftit. U ma tantx hawn teaching għalih. Ma tantx hawn teaching ftit. Fuq il-web. Li hawn ħafna informazzjoni, u hawn ħafna informazzjoni tajba wkoll. Però hemmhekk tipo hemmhekk ħanġibu nies li kemm Maltin kif ukoll barranin li ilhom jgħalmu, ilhom jaqsmu n-knowledge tagħhom, għandhom mod kif qasmu n-knowledge tagħhom li inti tifhmu aħjar u flimkien matul il-ġurnata
ġifieri jkun hemm rituals għaddejjin, ħajsir qrib ħafna Halloween, ġifieri ħajsir ħafna qrib it-31 Oktober, mhux eżatt fil-ġurnata, imma f'dak il-perjodu li għalina huwa l-iktar aħna nsejħu l-iktar sabat importanti għalina. Jiġifieri fejn għal-ġurnata ninaqdu kollha flimkien we share our own knowledge, min għandu domandi ikun jista' jsaqsihom post fejn jista' jħossu komdu għax ikun imdawwar ma' nies li għandhom l-istess sfidi tagħhom. Ħajkun hemm anke rokna fejn ħatkun ħajkun hemm anke tipo ta' Norse, jiġifieri xi ħaġa aktar għal minħobb il-Viking mythology li hawn Malta ħafna nies li jsegwu Norse gods. U ħajkun hemm xi ħaġa li hemm ukoll ħajkun hemm tipo ta' reenactment Viking ukoll. Ħajkun hemm anke ovvjament an alternative market fejn ħajinbijaw affarijiet li għandhom xaqsmu mal-paganizmu, ovvjament mużika li għandha xaqsam mal-paganizm, jiġifieri ħad tkun ġurnata mimlija attivitajiet all pagan related. Ħajkun hemm anke komunità Maltija li aħna Malta għandna komunità Maltija waħda partikolari li dawn jimxu mal-almanak agrikolu Malti. Xi għalkemm jiċċelebraw is-sabat bħalma niċċelebraw maħna kollha, imma jiċċelebraw il-ringrazzjament tagħhom jagħmluh mod differenti. Għax aħna Malta dejjem kena daqsxejn klima differenti mill-kumplament tal-Ewropa. Ġifieri aħna samwejn jiġifieri dak biex nisifmuni Halloween. Aħna niċċelebraw harvest, jiġifieri we thank God Mother Earth for the harvest li jatatna matul is-sena. Fil-verità aħna Malta l-aħħar ħasda kienet issir qabel is-sajf. Għax aħna d-differenza tagħna minn pajjiżi oħrajn li fejn qabel fl-Ewropa jaħsdu qabel tidħol ix-xitwa minħabba li x-xitwa hija kattiva wisq biex titkabbar, Malta bil-maqlub. Is-sajf huwa kattiv wisq biex inti tkabbar. Ġeneralment il-ħasda l-kbira, orajt fis-sajf dejjem kien jinżera xi frott tas-sajf u hekk, però ġeneralment aħna il-bidja tagħna jsuha s-sajf tieqaf inti ġeneralment fis-sajf meta jdemmlu l-eliqi biex isaħħu l-ħamrija, jibdew bil-matimot jirġaw kif jibdew jimlaw il-ġibjunu u dal-affarijiet biex il-estu għax-xitwa fl-aħħar ħasda ssir propju jiswa ħabta ta' Mejju Ġunju. U dawn propju jirringrazzjaw they do their harvest thanks propju f'dal-perjodu. Għax aħna bħala Maltin il-harvest tagħna jkun wasal fit-tmiem hemmhekk. Xieri ħajkollna anke dil-komunità magħna tixxerja n-knowledge tagħha wkoll magħna. Din istess waħda ta' li hemm il-page di Pagan Malta. Le, Pagan Malta hija page li hija miftuħa għal pagans kollha Maltin. Jiġifieri dik għandha jidher li Rosalind hija l-administrator tagħha, Rosalind fil-fatt hija l-administrator tagħha. U din kull min huwa pagan jista' jingħaqad fiha. Kont fiha. Eżatt, jiena nħobb niktab ħafna fiha, Michael ukoll jħobb niktab ħafna fiha, Rosalind iżomm attiva l-ħin kollhom ħafna nies oħrajn li huma attivi fuqha fejn we share our knowledge, anke kien niskopru xi ħaġa ġdida nixxerjaw fuqha. U mbagħad għal min interessat fil-festival għandna sa l-page ġdida jisimha Malta Pagana li tfajna l-launch tagħha fuq Facebook just xi ġimagħtejn jew 3 ġimgħat ilu. Jiġifieri għaw il-komunità qiegħda tikber. Għada underground imma għada tikber. U mhux għada tikber f'Malta biss. Il-paganism bħala religion jekk tieħu l-average age under 30s insa l-Islam, għax l-Islam hija l-iktar reliġjon li għada tikber fl-Ewropa. Ovvjament minħabba l-immigrazzjoni, il-birth rate u kollox. Però wara bħala nies Ewropej ħafna żgħażagħ qed jippreferu bil-maġġoranza li jmorru għall-paganism, which means they're going back to their roots. In-nies illum indunat kemm tarafu qed taraf kemm għal ċertu żmien konna tmawna l-gideb. U mhux qed nitkellem fuq reliġjoni, mhux qed nidħol mill-lat reliġjuż, qed nidħol mill-lat ta' istituzzjoni li kienet tagħti tat-tagħlim. Fil-fatt in-numri tagħhom huma li huma llum, jiġifieri minn jekk inti tmur ġo knisja l ħadd. Baħ kważi. Baħ. Jiena ma nafx ma tantx nara ħaġa pożittiva, però il-fatt li ħafna minn dawn in-nies li qegħdin jingħaqdu ma daw is-setet ġodda li qegħdin jitwildu. Setet problema. Jiena tbeżżani għax huma iktar estremi. I mean, waħda minnhom kulħadd jaf milli jiġifieri.
int kemm il-darba stidintu biex ikolkom diskussjoni, jiena li ġej hawn nista' ħanuża l-kelma daħlef. Kemm il-dak li kun inti ma tiċċensurax. Anzi, nipprova nkun rispettiv biżejjed. mhux rispettiv, ittieħed dak il veru l-freedom of right li kważi state li ovvjament mhux se jidħol f'affarijiet li huma razzisti hekk. Imma jiena ġejtaw qed li ħassejt. Fl-ebda ħin ma waqqafni. U I'm sure li jekk ħajġi għaw dal-pastor l-istess ħaġa ħat għamil miegħu. Ħajkun hemm diskussjoni veru ma diskussjoni xejn iktar. Xejn veru ma nafx għalfejn jibża minn din diskussjoni. Jiena l-problema tiegħi li tipo in-nies ma tistax tfejjahom jew jiddaħħal f'moħħ xi ħadd tgħid tara mela inti fiqt. Allura jien ma nistax infiq x'għandi ħażin. Fim ċiret nejnek, allora tħaddaħal dik il-mentalità isma. Dik waħda, pero jiena dawk u inti kont rixt all out niftakar fuqa meta ikun hemm ċertu mart involut fil-ħaġa. Jiena għextu mill-qrib dal-mart bl-iktar forsi persuna bommi ġifieri, naf dal-mart kemm iġibu ġieħ miegħu. U naf minn xi xjaddu dal-bniedem u inti tipprova sejn ommi kienet nidma li kella fidi kbira. Xina ommi sal-aħħar baqgħet temmen u għaddiet f'ħajja minn ħajjita u baqgħet temmen sal-aħħar. Xina ġej minn background nisrana qawwi fil-verità. U però stil issa għax forsi kienet kienet ners mbagħad laħqet midwife, jiġifieri kienet persuna ta' xjenza wkoll. Allura kienet taf issib il-bilanċ. Pero meta ssib daw in-nies li jkunu vulnerabbli għaddej minn żmien ikraħ. Max diki. Jaslu fi żmien fejn kif qedlek daw il-fret għexthom fejn laqqas il-morfina ma tfejjaqlek l-ġieħ. Xiri l-ġieħ ikun wieħed kbir. U jkollhom bżonn dik it-tama u inti tinqeda b'dik il-bżonn ta' tama li huma għandhom. U ittihom dik il-false hope. Dik jien għalija ma rridx ngħid għax m'għandix abtit libelli. Għax hemm minni nixtieq ngħidlu ħafna affarijiet u noqgħod ħafna lura milli ngħidhom. Inti għandek il-ħaġa li isma' lek bniedem vera jkun marit, da jgħidu isma' fejjaqtek jiena. Meta fil-verità il-problema ħadd tikber. Ħafna għax inti għandek forrajt dak il-moment forsi jkun hemm xi naqa' placebo effect u forsi dak li jkun ħajħossu naqra aħjar. Però wara ħadkun nar. Il-boomerang effect ħajkun ħafna. U din mhux biss biex to be honest, mhux biss għaw settet oħrajn jiġifieri li jagħmlu l-istess ftit ilu kellek żewġ taħwa. U semmewlek fejn kienu jafu anke każ ta' li rrifjuta li jħoddem. Problema. Jien dik il-persuna li rifjutat li tieħu d-dem nafa. U kemm hu u kemm il-familja tiegħu ma aċċettawx li jingħatalu d-dem. Problema. Jiġifieri dan l-istatu ma jaslu għax huma jemnu li inti d-dem tiegħek huwa pur u ma jistax jitħallat ma' dem ta' ħaddieħor. Għax li spjegali għalfejn ma aċċettax għax dal-bdem kont niltaqa' miegħu kważi kuljum, kienu kollna diskussjoni sħaħ fuq reliġjoni ġifieri u spjegali għalfejn u ma rridx li jingħatalu d-dem. U l-familja tiegħu aċċettat il-fatt li dan seta' jmut u mbagħad orajt, testirit li ma mietx illum bniedem b'saħħtu, bniedem tal-ġemm meta titkellem miegħu, però jien ma nifhimix. Għax il-fidi hija fidi. Imma jint jekk ħafna l-kas ħansi ngħidu Alla jħobbok, x'hu ma jemnu falla. Jekk dan Alla jħobbok, naħseb lilek jekk jaf li hemm rimedju li tista' tfiq minnu, ridek tfiq. Mhux tmut. Mhux ovvja. Din knowledge huma jemnu li tajilna Alla. Jahwe kif sejħulu, ma eżatt. Jiġifieri jekk Jahwe tak dik in-knowledge biex inti llum fit-2024 wasalt fi stat li għandek dil-mediċina kollha, għandek din-knowledge kollha, di-xjenza kollha biex inti bniedem tfejqu. Għalfejn ma tistax tuża. Ja, Paolo, rast jagħmel ma nistax nifhemha jiena. Anki pereżempju il-ħaġa hemm ħafna affarijiet kif ħanaqbad infehmek. U jien hemmhekk għalhekk ngħidlek ma tidħolx reliġjon
jiena ma nemminx li fl-ebda parti mir-reliġjon tagħhom din teżistina, nemmen li min qed jipprattika, min qed jgħallem, hemm il-problema. In-nies li jkunu fuq iridu jżommu dak l-element ta' biża' naqs in-knowledge għax in-knowledge jeħdem fil-verità u mar sptar u rrid jingħatalu d-dem, tabib offrilu li jingħatalu d-dem, però ma rridx. Jiġifieri iżommu f'dik il-biża' jisu mill-infern se jaħlu li trid. Di istja ritwali u n-knowledge tagħhom dik istja. Ovvjament ir-rituals mijiet ta' snin warajhom, jiġifieri hija knowledge li dejjem tintiret u li dejjem tespandi. Il-paganizm parti sabiħ mill-paganism li bħala reliġjon it's an open-minded religion ħafna. Jiġifieri aħna pereżempju m'għandna l-ebda tabus fuq sexual orientation, per eżempju. That's who you are. Dik hija ħajtek minn tagħmel ħsara ħadd, qis li ma tagħmilx ħsara lilek innifsek u ħadd ieħor bli qed tagħmel għax hemm huwa sens komun li jgħidlek li huwa ħażin, mhux għax ir-reliġjon tgħidlek li huwa ħażin. Però we're an open-minded religion, però open-minded mhux biss bħala beliefs, imma anke dejjem is-sabiħ tal-bniedem li l-bniedem dejjem evolva bħal kwalunkwe annimal ieħor. Imma kemm fiżikament kif ukoll mentalment in-knowledge tal-bniedem dejjem kibret. Issa jekk inti din knowledge dil-grazzja li aħna din naqlaw. Li aħna dejjem qegħdin nitalmu. Imma it-talm li qegħdin nagħmlu maħniex nipprattikawh. Allura ħnibqgħu dejjem mafsin ma' żmien ħaġar qim u ma' żmien limnajdra, imma noqogħdu npoġġu nadraw ix-xemx. U noqogħdu sejrin hekk meta fil-verità ir-rituals anke aħna bħala tagħlim jiġifieri bħala rituals ma' żmien evolvew ukoll. In-knowledge il-ġdida ħadnija, xrobnija, ħadna dak li hu tajjeb minnha u ndaħlu anke fir-rituals tagħna. Imma n-natura teqpajsa l-bażi. Le, in-natura dejjem hija l-bażi. Għax inti il-knowledge fuq in-natura llum kibret ukoll. Jiġri pereżempju jekk inti għandek ir-rose. Aħna qabel forsi ir-rose konna nużawha just biex inżejnu biha. Imma mbagħad ħareġ studju fuq ir-rose li hija għandha ċertu effetti li huma tajbin għall-bniedem. Aħna dawn l-effetti ħanużawhom, din knowledge ħanużawha. Għaliex titħallija mistura. Sa ġibtlek eżempju jiena bir-rose għax l-ewwel ħaġa li ġietni f'moħħi. Inti għandek pereżempju għaliex dak iż-żmien ma kienx kun hemm ħela fl-ikel. Qed inġiblek xi ħaġa easy. Kienu jużaw kollha. Kont tuża kollox. In-natura m'hemm l-ebda part in-natura taf x'inhi tagħmel. M'hemmx ħela fin-natura. Kollox fil-verità anke l-għadam kienu jużaw. L-għadam bil-ħmiġ tal-annimali aħna ndemlu l-għaliji. X'ri aħna nsaħħu l-ħamrija tagħna bil-ħmiġ tal-annimali. Xi xejn mu mormi. Mela, Ren, kif bdiet it-triqek għall-paganiżmu? Le, mela, jien kifetlek jien ġej minn familja background nisranija, jien l-mami kienet temmel ħafna kifetlek u jiġri anka bħala familja dejjem tlajna ġo familja nisranija, jiġifieri kollha minn dawk li meta kienet tiġi l-istatwa tal-Legion of Merit noħdu għal-ġimgħa toqgħod tgħid ir-riżarju qudiema, dom tabbati sa 12 sena kont naħseb li jsejra qassis. Jiġri anka l-mużew domt ukoll jiġifieri dom daqsxejn mhux ħażin. Imma il-qassis donajt li mħabba l-pubertà aqta, ċelebat żgur mhux se nżommu. Però iktar ma bdejt nigiber jiena l-iskola s-suġġetti favoriti dejjem kienu Taljan u l-history. U fil-history ovvjament dibda tistudja dwar mitoloġiji differenti, dawk Griegi, dawk Rumani li huma l-istess bħal Grieg pratikament ġast l-ismijiet tal-allat huma differenti, però kien hemm ovvjament il-mitoloġija Eġizzjana, dik Nordika tal-Vikings, jiġifieri Odin, Thor, Loki u l-allat l-oħrajn kollha. U jisni bdejt interessa ħafna ruħi fiha l-ħaġa, tara interessanti din. U tebni kull reliġjon għandha l-mitoloġija tagħha, anke l-Kristjani għandhom il-mitoloġija għandhom Alla fuq, u mbagħad hemm Ġesu l-Ispirtu Santu ma nafx eżatt kif jitlu fix-xena, hemm ix-xitan, hemm l-anġli, l-arkanġli, ġifieri mbagħad hemm il-fallen angels, hemm mijiet ta'
Anka l-reliġjon kristjana għandha il-mitoloġija tagħha, jiġifieri hemm min jagħmel l-anġli huma fil-verità aljeni, jiġifieri hemm differenti. Fil-fatt dik reliġjoni dejjem xtaqt nistudja xi fuq qatt ma kelli ċans il-Mormons, to be honest. Il-Mormons, Ejwa, dejjem interessanti. Interessanti, Student il-wieħed. Ejja, Ma maċċettax. maċċetta ħasra Għax ħasibni biex nitnejja. Le, hija reliġjoni interessanti, ftit li qrajt fuq, Interessanti. Ma tinteressanix mill-lat spirituali, ma mill-lat ta' knowledge nixtieq inkun fiktar fuq, to be honest. Imma kont qed ngħidlek kif bdejt u bdejt naffaxxina ruħi u ovvjament, u mbagħad tibda taqranka fuq ovvjament il-witch hunts, il-witchcraft, dak iżmin il-witchcraft nipoġuna xi ħaġa għandha x'taqsam mal-okkult. Ma meta inti tistudja l-history tinduna li fil-verità hija xi ħaġa totalment kontra. U għem ħaġa oħra, ma bqajtx inħossni komdu nisrani, jiġifieri fil-reliġjon nisranija bdejt inħossa li ma għaddix xi ħaġa li għadha tini dik is-sens ta' xi ħaġa, reliġjon hija xi ħaġa li lek tidġelek tħossok tajjeb. Ma bqajtx inħoss dik is-sens ta' fidi, jiġifieri li pereżempju Ġesu jqum il-mewt. Orra, Ġesu qam il-mewt. Imma l-Izrael kien imdawwar b'reliġjonijiet fejn kellhom Allat li wara 3 tim qamhom il-mewt. Ma kienet xi ħaġa ġdida li jaqleb l-inbit fl-ilma ġrat qabel. Li kell jirtripla ruħu ġrat qabel. Ma kien hemm xejn ġdid fil-verità li affarijiet li ġraw miet ta' snin qabel f'reliġjonijiet oħrajn. Jiġri kien hemm tipo ta' copy and paste imma ovvjament huma ħaduha fil-figura ta' Ġesu. Għalmin kif kont bdejt nemmen jiena, ma jfissirx li huwa hekk, però jiena hekk bdejt nemmen. U bad ġie f'idejja dal-ktieb ta' History of Paganism in Europe u bdejt naqra fuqu u għadt alright hawnhekk. Isni ġbiet. U bdejt naqra fuq, ovvjament dan qed isemmi mid-90s, jiġifieri Malta konna limitata ħafna fejn tidħol letteratura. Teknoloġija xejn, internet xejn, jiġifieri dak iż-żmien l-internet tagħna kien jien niftakar fin-96 95 daħħalna l-ewwel modem id-dar. Kont daħħalt kont l-ITS, kont qed nistudja. Tfilli tkoll online. Iċċempillek it-sija pum, u jaqa' kollox. Ejja, ġibda. Tidħol online wara 8 ta' flaxija, mħabba l-kont tat-telefon, jiġifieri. Dwerzi, sakemm jaqbad il-modem, konna kien żmien differenti, però still ma kienx hemm in-knowledge li kelli bżonn biex nikber. L-lum vera differenti. L-lum differenti, l-lum minn fuq il-mobile. Murajdin dak iż-żmien minn fuq il-mobile. Nastja. Jekk mhux minn fuq l-arloġġ. Biex ngħidu kollox. Jiġifieri, però mbagħad però xorta bqajt, jiġifieri bdejt niskopri iktar affarijiet, per esempio l-ewwel simbolu li għad kemm kien hawn knowledge ħażina fuq kienet il-pentagram. Ħana l-pentagram dak iż-żmien konna dejjem nagħmluha nissimbolizzaw max-xitan għax hekk konna niġu Malmi. Fil-verità l-pentagram huwa simbolu reliġjuż qawwa ħafna, huwa simbolu li anke l-Knisja kienet tuża fil-Medjuevu. Kienet tissimbolizza mal-5 pjagi ta' Kristu. Dak li dejn is-saqajn u ċ-ċest. Imma fil-paganiżmu li kien jintuża qabel il-Kristjaneżmu, il-Kristjaneżmu għal pentagram bħal ħafna affarijiet oħrajn mill-paganiżmu jissimbolizza l-erba elementi li huma n-nar, l-arja, l-ilma u l-art. U il-goddess jew ir-ruħ, is-soul tagħna, l-enerġija tagħna, x'il-parti ta' fuq il-ponta ta' fuq tissimbolizza il-goddess jew nkella l-inner energy tagħna, is-soul tagħna. U ovvjament, kifetlek dak iż-żmien kelli ġisranek bil-pentagram kont nilbisha bil-moħbi għax kifetlek jiena dak iż-żmien laqas t-shirt tal-Iron Maiden ma kont nista' nilbes id-dar, kienet xi ħaġa ma tarax, ma se nitlab t-shirt tal-Iron Maiden Flight 666 fuq id-dar. Għajtunki, ku miskina, u kont inti għaxi għadda allura. Kont noqgħod ħafna lura mbagħad noħroġ paċi fillu nagħmel li għandi nagħmel. Però mbagħad ġieni ċans li nibda nsifer u jisu ħabta b'xi 99 kien nidirli. Konti għat Londra, mux jidirli 99 kien, anzi 98. Konti għat Londra u dejjem kien hemm post li xtaqt immur narlik u Westminster Abbey. Westminster Abbey barra ovvjament l-arkitettura gotika tiegħu li kif taf inti jiena fil-kultura gotik hija kultura li hija l-lifestyle tiegħi, il-lifestyle gotika. U l-arkitettura gotika minn dejjem kienet taffaxxinani.
ġewwa fih ħafna simboli ta' alkimi, simboli ġerman ma nista' ssibhom ġo knejjes. Hemm ċertu simboli li huma marbuta mat-Templari u dak kollu li huwa marbut mat-Templari mhux bil-fors huwa reliġjuż. Dak huwa suġġett li jiena jaffaxxinani ħafna t-Templari. Nistudja ħafna fuq u nħobbu ħafna dak is-suġġett. Però kien hemm monument li minn dejjem kien jaffaxxinani ta' persuna li jiena fil-history wieħed mill-persuni favoriti tiegħi fil-history tad-dinja li huwa Galileo Galilei. Galileo Galilei kien wieħed li sofra ħdura tal-Knisja ta' dak iż-żmien minħabba it-tagħlim li prova jqassam li waħda minnhom kienet li d-dinja hija tonda. Eżatt, biex niftehmu għataw min jemmel li d-dinja hija ċatta, jiġifieri jiena ma fimx kif tista' temmel li d-dinja hija ċatta. Fit-2024 jinnemmel li fil-1400s kont temmel li d-dinja hija ċatta, jiġifieri hemmhekk iva, ma kienx hemm minnu li ċimmallum tgħid li d-dinja hija ċatta. Kulħadd tantu dritt tal-opinjoni tiegħu. No, eżatt dik il-kelma. U konti qed hemm u ġiet koppja fuqi in their late 40s, beginning 50s. U għallu li you're one of us. Taddaw xiridu jena biex ġej one of us kind of. U ndunaw li jena bqajt kif taqbattejt isni maħsud. Għallu li we're pagans like you. Għallu li we've seen the pentagram and wanted to say hello. U kixif li kellu ġizrana zejra u jkella pentagram tetu fuq sobaja. Għatlu miva għatlom, pero għal-kem jena pagan u ħosni li jena pagan ma għandix il-knowledge li nixtieq. U għallu li ħawka ma tnejdlhom li jena minn Malta, ovvjament. Għallu li we've been to Malta, we've been to the temples, ta' finta xuma il-tempju ta' Malta għal-pagans Ewropej huma a point of reference. Ija there a point of reference huma l-eqdem freestanding temples, fatt anka l-Ingliżi li Stonehenge was a Druid temple, pero still huwa l-tempju ta' Malta huma ħafna qdem minn Stonehenge, qed semmi fuq 2000 sena jekk ma nisser żball, differenza bejnietom jew fuq 1000 sena hemm differenza daqsxejn kbira. Jekk hawn xatt forsi ja fil-history jbilna messaġġ jgħidilna eżatt kemm id-differenza, però hemm daqsxejn żmien mhux ħażin differenza bejn bħala qedem. U ċralhom it's a point of reference għax huma l-eqdem fl-Ewropa bħala anke pagan temples, huma fil-fatt huma tempji pagani. U għallu li smaħna l-lejla se nkunu ġodda l-pub jekk trid immorru speċi li ġiltaqa' magħna u hekk, u mort. U bdejna nitkellmu u għedtilhom kien fadalli daqsxejn indur daqsxejn l-Ingilterra u hekk. U stidnuni mmur magħhom Stonehenge. U mort u mela ma nafħaduni f'ritual f'pagan ritual ġo Stonehenge ġifieri u jibqajt imbella ħatta u fejn ġejt. U beda jkellimni u insomma qalli jekk trid nibda nagħlmek un I show you your path. Għalli I can do that. Għalli memx charges, memx għalli mill-qalb. U literalment ixu dik li kella tkun holiday ma l-Ingilterra spiċċajt għamilt ġimgħatej fl-istess post. Nistudja. Jiena bdej qabad ovvjament meta tkellimna u tgħallem jarafni iktar u jsir jafni iktar għalli inti din hija l-patt jekk li which is the Druid path. Għalli kieku minnek dil-patt. U vera meta bdejt naqra mill-ftit knowledge li fadal għax ħafna minn knowledge inqerdet sfortunatament. Però huma ta' għandhom xi manuskritti qodma jiġifieri li jgħalmu fuqhom, però ovvjament kif qedlek il-paganizm hija reliġjon li ma' żmien evolvit. Xri aħna ħadna nkatta il-knowledge modern u indaħluh ma' knowledge li tiġa kellna. Pero still bħala patjina għax anke l-paganizm għandu new wave tiegħu, xri għandu nies li jsegwu new wave of paganism. Jiena I still believe in the old religions, jiġifieri jiena I'm more on the old school side, imma new wave nammira ħafna wkoll għax hemm ċertu tagħlim li ovvjament ġej mill-old school, ġej mill-old religions, però forsi bit-twist iktar moderna. U reliġjon nemmen li ma tmutx hekk. Jekk reliġjon ma tkunx kapaċi tevolvi ma' żmien tmut. U qatt naraw ħafna reliġjoni qed timutu. Tiġi stagnat. U bekk in-nies jitilqu għax inti ma tistax tibqa' temmem xi ħaġa li kienet tajba 2000 sena ilu, xi ħaġa li kienet talba 2000 sena ilu. Illum ma jfissirx li għadha tajba. Jekk għaddew 2000 sena? Id-dinja nbidlet fil-2000 sena.
Da xem teorija li ma ddewx 2000 sena, biex dejjem. Awi wara, daħ, ma ħana ħanimxu ma kif nafu l-affarijiet issa. Xigħan f'daw it-teoriji. Biex kif dejt issemmi Galileo Galilei. Eżatt, iwa, eżatt. Pero ħanejdu li għaddew 2000 sena. Ħanejdu li għaddew 500 sena, ha? Tajjeb, mux qed issemmi żmien twil, pero stil f'500 sena d-dinja nbidlet. Mhux hekk. F'500 sena l-bniedem kien imut buġiħ ta' rasu brieħ. 500 sena ilu, illum xaħt tivvinta l-mediċina, il-penicillin, u medicinali oħrajn, ovvjament, illum ifejquk. ċidan tissemmi 500 sena. U l-reġjon l-istess reliġjonijiet jevolvu jridu miegħek, ma tinsaqat il-basics minn fejġew, ġiri mhux qed ngħidu ninsew il-basics, ġiri aħna bħala reliġjon il-basic tagħna dejjem tibqa' iddur man-natura u hekk tibqa' a nature-based religion. Alright, għandna l-gods tagħna minn nitolbu kollox u huma jibqgħu il-gods tagħna, però rridu nitalmu wkoll nevalwaw li dak li kien żmien tajjeb fi Stonehenge 1000 sen ilu, jew l-imnajdra 2000 sen ilu, illum m'għadux attwali. U jekk aħna l-speċjalment li żgħażagħ qegħdin nippruvaw ngħidulhom tridu tkunu spiritwali, imma mhux kif inhu l-ħajja llum, ta' kif kienet 2000 sen ilu. Isma' vaffankulo biex ġej tgħallimniha, fimt? Ġieli smajt pereżempju, ġdi interessanti kollu li tinsaqsijek, ġieli kont f'xi grupp hekk jitolbu u esperjenzajtu xi fenomenu? ċertu affarijiet ovvjament kif qedlek qabel mhux se nkun nista' ngħidu. Fis-sens qatt kien hemm xi apparition jew xi ħaġa ta' xi ħaġa bħal dwal u affarijiet oħra. Le, apparitions ta' dwal u hekk as such qatt ma kien hemm. Però kif qedlek l-ewwel semmejna pereżempju l-mushrooms xi kien hemm ċertu ċerimoni fejn hekk konna pereżempju fejn ħadna pereżempju pjanti ħanejdu hekk jiġu fejn ħadna mushrooms b'mod moderat ħafna u jkollok ċertu visions. Però jiena qatt ma rajt jiġifieri dwal fis-sema jew jekk dik kienet id-domanda. Ej. Indonajt x'kienet id-domanda. Le, Indonajt fejn sejjer. Jiena le. Però ċertu nies li tqajt magħhom l-Ingilterra li kienu fil-komunità li jiena kibirt magħha u tallimt magħha jiġifieri. Iva, jgħidu li raw. Ostja interessanti. U kien propju qrib Stonehenge fejn raw. Jiġifieri imma issa x'kien stat kien moħħhom ma nafx. Ġifieri biex inkunu qegħdin ngħidu kollox. Però hemm min jgħid li rajju, jiena qatt ma rajt xejn. Ġifieri jiena meta kelli affarijiet paranormali fil-programm ta' qabel kont qedlek x'kienu, jiġifieri. Ma dawk iktar pjuttost kienu paranormali milli Pero essaċ bħala dwal u hekk, le, qatt ma rajna xejn. X'eżempju bħal meta ġieli jkun hemm grupp ta' nies li jkollu qegħdin jitolbu flimkien u jħolqu tipu ta' frekwenza. Jafu jimmanifestaw daw l-affarijiet. Iwa, le, ifimni inti tibda. Per eżempju, inti għax inti kollok il-bonfire fin-nofs, ġerment kollok kuġġiġa kbira fin-nofs. Tibda tarejshom ċertu figuri fin-nar u hekk. Però tittoqgħod attent mbagħad kif tieħu l-affarijiet. Jista' jkun dak il-ħin daqskemm you're in trance, għax inti dak il-ħin you'll be in trance. Għax inti hekk pereżempju il-mushrooms ġeneralment toħodhom to go in trance. Hemmhekk jista' jkun tara ċertu affarijiet. Ma mhux bil-forsi hemm xi ħaġa paranormali fiha l-ħaġa. Ejja ma nsemmux il-mushrooms, se ngħidu ma ħadux mushrooms dan nies. Ma kienu din fi grupp jitolbu. Jista' jkun, jiġifieri inti kien hemm jiġifieri aħna kif qedlek ċertu rituals, our mind state will be totally clear. Xo kif qed inti ma tkun ħadd xejn, laqqas alkohol xejn. Imma you still go in trance, għax inti dik l-enerġija li jkun hemm dak il-ħin fil-komunità tkun daqshekk qawwija that you go in trance actually. Jew tkun jekk mhux in trance, il-moħħ ikun fi stat iktar qoli. Tara ċertu affarijiet, mhux hekk pereżempju fin-nar tibda tara jsum ċertu figuri u hekk. Però jekk istaqsin rajt spaceship kollha dwar le. Jekk dik kienet id-domanda. Eżatt. L-iktar eżempju, l-iktar li jaraw orbs
Jew xi Le, ħaġa. orbs hija xi ħaġa oħra ma. Xi ħaġa ddur. Orbs rajna. Orbs. Orbs iwa. Orbs iwa. Le, għax orbs huwa enerġija fil-verità. Mhux bil-fors. Mhux bil-fors, imma ħanidu li enerġija. Jekk ikunu mhux light ball lightning, qed nitkellmu aħna dak li huwa xi ħaġa naturali jinħoloq minn ġol atmosfera u l-istatik. Aħna qed nitkellmu xi ħaġa li timmanifesta ruħha tkun isa intelligenti taħt kontroll. Però still hemm element enerġija fiha. Hija. Għalhekk qed tgħidlek enerġija jiena. Dak iwa. Orbs iwa rajna. Kemm darba. U ġo postijiet speċifiċi jew ġast tkunu din grupp u aħna meta konna nkunu grupp konna nkunu ġo postijiet speċifiċi, però ma nemminx li kien minħabba l-post. Dik Demmen kien minħabba l-komunità ta' grupp u l-enerġija li flimkien bħala gruppa għadna li manifestajnija. Alright li pereżempju ħansemmu Stonehenge jew qed mit-tempju ta' Malta. Hemmhekk nemmen li jkun hemm ċertu post bħala enerġija sabiħa. It's a sacred place. Imma jiena ngħidlek li jekk bħala grupp bejnietu jirnexxielu jaqgħad enerġija bejnietu jista' jkun anke ġodar normali. It will happen. X'int hija l-inner energy tiegħek fil-verità. Kif tispjegawhom hekk dal-orbs? Huwa sinjal jinek nisper. Huwa sinjal l-enerġija li dak il-ħin inti tkun qed jista' xi ħaġa tkun ġo fik u ħarġet. Ma tifrikjakx? Għal-bidu iwa, mbagħad once li tidrom lemm għal-bidu iwa. Tensi xin kien għadni ġdid f'daw l-affarijiet. Interessanti, xena ma talajt xi ħaġa ħrajt taħti. Le għatlek għal-bidu iwa. Però l-fatt li ma kontx waħdi u l-fatt li kien hemm nies dejja li jafu li ħan nifrikja ruħi, inti żgħid il-kelma tifrikja dik hija l-kelma. Jien ma ħrajx taħt imma bil-taħti kważi. Ġifieri bżajt. Imma il-fatt li kien hemm min jagħtik kuraġġ dak il-ħin. U dak is-sabiħ li titgħallimhom l-affarijiet. Ġifieri taħseb għax in-knowledge hemmhekk fejn tidħol in-knowledge. Taħseb li bniedem jirnexxielu jimmanifesthom daw. Ija. Ħanek il-bniedem hemm ċertu enerġija fih li ma jafx li għandu. Jew jaf li għandu ma mhux kapaċi juża. Interessanti. Paganizm dur ħafna mal-enerġija. Jekk qed tinnota l-kelma enerġija li nuża. Kienu jużaw ħafna frekwenzi wkoll, bħala pereżempju bħal hypogeum. Proset konġi għalih tieħu l-oraklu. Eżatt, teħe. L-oraklu jillaħħaq ċertu bħal decibel jidherli li bil-widma ma tismawx imma fil-verità meta studjaw ħadun kienu ġew mill-Amerika. Forsi Mirko jista' jgħidin iktar minħabba li fhem fis-sound. Kienu laħqu ċertu livell ta' decibels li baqgħu imbelħin. Issa kien hemm inqal li dil-frekwenza kienu jużaw anke biex ifejqu n-nies. Jista' jkun ukoll. Din hija meta ngħidu li kien hemm knowledge li ntilfet. Malix bdejt naraw ma nafx hekk fuq. Even fuq il-hypogeum hemm ħafna leġendi li they were proved wrong. Imma tal-oraklu u il-sound properties tal-oraklu they've been proved scientifically. Jiġifieri wieħed irid jara eżatt din knowledge fejn marret. Għax sfortunatament ħafna knowledge li l-Ewropa kellha intilfet. Jista' jkun it-tempji bħal ta' ħaġar qimu hekk peress li kellhom saqaf u hekk kellhom xi acoustics ukoll. Kollox jista' jkun. Jista' jkun iva. L-intelligenza ta' daw in-nies aħna ngħidu li kienet primittiva, jien ma ngħidlekx li kienet primittiva. Kienet avvanzata biex ikollok knowledge ta' kif ħadd Tisix li inti anke Stonehenge kien imsaqqaf? Anke Stonehenge iva jidher kien imsaqqaf ukoll. Hemm jekk tmur ma nafx qatt mort imma malli tmur inti malli tidħol. Xtaqt mort. Tara għandhom modell speċi ta' kif jaħsbu. Kif kien qabel jew kif jaħsbu li kien. U kien imsaqqaf. Bil-ġebel jew bil-ġebel. Biex inti meta jkollok affarijiet oħra ħajnaqqas il-dar vibrazzjoni ta' xi. Jiġifieri u anke ħana Stonehenge kif nafu illum bħal ħafna tempji anke Malta fil-verità l-komplessi kienu ikbar. Ma żmien x'kienu ma ġebel jinstara ma toħles. Kollox. Jew anke ma żmien u mħabba dan tisix jekk tara t-tempji Maltin l-istess Stonehenge u tempji oħra madwar id-dinja kienu mirdumin. Ma. Xi dan kemm intilef minnhom hu. Intelfu ħafna affarijiet minnhom li sfortunatament ma s-sarġa ġibhom lura. Per instil nemmen li
kien hemm kitba ta' kollox Untilfet. jew ġelwa tintelef. Mela Ren x'għandek għal-futur? Le, għal-futur ovvjament, palissa mużika, illum milix issa bdejt naħdem full-time ukoll. Sejt il-metal sar illum il-full-time job tiegħi. Tal-ostja, kun ċaġa li tħobbu. U loġistika. Loġistika fuq mużika, jena ċaġa li nħobb. Naħdem ma' kumpanija Ġermaniża li għandna bands management u norganizzaw festivals il-Ġermanja wkoll. Dak huwa l-full-time tiegħi. Naħdem il-loġistika għal dil-kumpanija. Mbagħad ovvjament di garax dejjem għaddejjin u jena u derin. Issa naqra summer holidays dal-waqt imma mbagħad minn Settembru nerġgħu nibdew. Dark Malta li għal-kemm ilux li għadda nkun tiġa bdejt naħdem fuq għax dak huwa sena xogħol bħala festival, dak huwa Gothic Metal Festival kif taf int. Mbagħad is-sena d-dieħla, bar mbagħad is-sena hemm Halloween Massacre li ħajkun l-aħħar edition tiegħu. Daqshekk bħala Halloween Massacre għax sena d-dieħla ħajaqleb more on the spirit. Kien ili ntellaw in-niżel to be honest. Però jien nista' ngħid kuntent li kien l-ewwel Halloween event ta' Malta li veru ta' fint, konna tkellimna fuqha. Li tista' jiddaħħal il-festa ta' Halloween u Malta, però wasal iż-żmien li bħala event jieqaf, ġirdin hija esklużiva għalik, kien għaddi mettixo fil-pubbliku, li jieqaf Halloween Massacre. Esklużiva għal-podcast ta' sajja. Però mbagħad mis-sena d-dieħla fi żmien Halloween ovvjament ħajkun hemm Malta Pagana. Li tema ġdida. It-tema ġdida u xi ħaġa li biex nagħmel. Jiena f'ħajti tista' jgħid il-mużika dejjem kienet importanti u l-fatt li llum saret part importanti minn ħajti. I want to be grateful to it. U dejjem kont ngħid li it's time to b'mod li jiena għandi xejn talent fih li huwa li organizz events. Nkun grateful ta' dak kollu li kelli. Minn dejjem ovvjament xtaqt li il-paganism u Malta u nies oħra li jaħdmu, per esempio, kullu semejna Rosin tija bniedma li ma tiqafx taħdem ukoll biex tippromotja il-paganism u Malta, jiġifieri u hemm nies oħrajn li jaħdmu sew ukoll. Issa jiena il-dik tiegħi huwa li jiena forsi kapaċi nagħmel event li propja norganizz event fejn il-diktana kif taqbad il-reliġjon tagħna toħroġ iktar fil-beraħ. U għajrun nasrib, għax minn kollox għajrun, għana knisa dejjem kienet għajr nasrib lilna. Fil-fatt min jaf il-leġenda ta' St. Patrick's, Ireland, u ma jgħidulek li St. Patrick's keċċa srib mill-Irlanda. Fil-verità l-Irlanda qatt ma kien hemm srib. Meta n-nies joħorġu jiċċelebraw St. Patrick's, ikun din jiċċelebraw massakru sieħ ta' nies li ma rridux jaqilbu Kristjani, li rridu jibqgħu ħadnu dik li kienet ir-reliġjon tagħhom, ir-reliġjon oriġinali tagħhom, u li ta' din huma nqatlu. Jiġifieri jiċċelebraw massakru kull sena. Jiċċelebraw massakru sena billi jsiru ħala kull sena fisem qaddis. Li għadna laqas ċert jekk eżistix jew le fil-verità. Però issa wasal iż-żmien li noħorġu fil-beraħ. Naħseb li kien li nixtieq nagħmilha din, kien li nibda nixxerja anke l-kultura pagana fil-verità xi tfisser għax inti kif bdejnih il-programm. Xi tfisser tkun pagan. Bħalek hawn ħafna Maltin oħrajn li jassoċjawna ma' xi ħaġa tal-okkult. Għana fil-verità xitan ma jidħolx fil-reliġjon tagħna. Ma nassocjakomx ta' mhux inti. Inti daqshekk open-minded ħanejlek iżejjed. Però għax ovvjament hekk ġew Malmin, dejjem kienet. Pereżempju il-mentalità tiegħi meta kienet żgħira, kif il-mentalità tiegħi meta kien żgħir. Kienet letteralment ignorant. Mux il-mentalità, xkont qed tiġi mgħallem. Eżatt, inti ma ta' madwarek. Jekk inti kont inti titgħallem dak li tiġi mgħallem. Issa mbagħad fidejk. Jiena taf x'għamilt tara, kelli t-tazza sawek, battalt kollox ġdid. Bħalma għamilti, jiena ġejt mgħallem. All right, well and good. Dak li rtuni nemmen. Issa jena kelli two options. Jew nibqa' nemnu
Unqot bħal nixta beddu meta tajt li namlek unqot niġri waraj. U jindik ma rridx nagħmilha. Jew inkella jekk jiena ħankun nisrani, jew jekk jiena ħankun Musulman, jew jekk jiena ħankun xludi, jekk hux ħankun pagan, Buddhist, Hindu, sejħel sin kull inkun. Ħankun għax jiena rrid nemmen fiha. U jiena rrid inġiba l-fidi fiha, mhux għax għallimtni fiha. Jien bħalma tna l-ewwel fuq il-politika, fuq il-każin tal-banda, kollox. Jew ħatibqa' għax inti ġejt mal-lemek. Jew nkella batta l-tazza kif qed tajjeb ħafna u rġib damlija bin-knowledge tiegħek. U llum Xi jagħmel sens. X'jagħmel sens u x'tħoss li hu tajjeb għax inti mill-ewwel oġġetti tik il-vibe jekk hux tajjeb jew le, inti ħatħossu ara din, qegħdin ma kontx naħseb hekk. U kif edna llum qegħdin fi-2024, come on guys. Jiena llum nara nies anzjani tarhom fuq il-mobile li jfittxulek u hekk, jiġifieri Saqsuk. u jsaqsuk. Xi knowledge hawn. Jibatuli ħafna kienu ta' meta kelli l-Facebook, x'issa neħħejt kollox jibatuli ħafna ġifieri nies kif naqbad ngħidlek over 60 u hekk. Bil-fors għax Saqsuk. għaw għaġ kbir għal-verità. Issa mhux qed ngħidlek li r-reliġjon tiegħi għal-verità, jiena x'nemmen għalija tajba u l-verità. It's an option. It's an option. Imma għaw ħafna options. U għaw għax biex dawk l-options in-nies jitgħallmuhom. Imma ma nwaħlux biss min jgħallimhom. Ma tistax tibqa' ċiċċibeqqi fuq is-siġġu u tgħidu x'inhu ġejt muallimek, le. Illum taf isbuttuna fuq il-laptop, fuq il-mobile u għandek dinja sieħa x'tinkixef. U hemm ħafna affarijiet oħrajn li għadhom moħbin u għadhom iridu joħorġu, jew qed iżommuhom moħbin ma jridux joħorġu. Imma hawn ukoll kif tfittxhom jekk trid. Jiġri illum il-bniedem jiftaħ moħħu ma għandniex iktar skużi. Kif qedlek sal-1980s, mid-1990s, jew early 2000s, kien nies kellhom raġun. U għaw Malti iktar u iktar x'kien għadna lura f'ċertu affarijiet. Però llum minn fejn titgħallem u mhux b'reliġjon biss f'kwalunkwe ħaġa. Resources hawn. Issa fidejk trid titgħallem jew le. Hawn nies li laqas kienu jafu meta ġew il-kavallieri għaw Malta u jiexu għaw Malta. Imma llum għax fitxew, saru jafuhom. Issa ġibtlek eżempju bażiku. Xiri illum biex titgħallem għaw għodda. U jiena ħaġa oħra dejjem ngħid. Issa tgħidli mhux forsi mhux kulħadd jaffordja veru, però is-safar. Is-safar huwa importanti. Uħorġu minn dal-ostja pajjiż l-għandna, duru, talmu, morru b'moħħ miftuħ, għax min jibqa' dejjem magħluq f'dal pajjiż l-għandna ma tistgħux titgħallmu, hemm barra hemm dinja totalment differenti. U anke min jgħix barra jrid isifer, bis-safar titgħallem ħafna minnu nnifsu. U meta ssifer mhux issifer biex tflaxxa tmur ġobar, dur, tgħallem, hemm kulturi differenti. Fl-Ewropa kull pajjiż għandu l-kultura tiegħu, għandu l-arti tiegħu, għandu l-istorja tiegħu, għandu tradizzjoni tiegħu, morru u skoprewhom. Għax minn hemm titgħallem, tiftaħ moħħok għal veduti ġodda u għal kulturi ġodda u għal mindset ġdid. Ma nistgħux nibqgħu naħsbu li kien tajjeb 2000 sena ilu huwa tajjeb illum. U mhux f'reliġjon biss f'kwalunkwe ħaġa. Id-dinja evolvit u jekk maħna se nevolvu magħha ħanibqgħu lura bħal granċ. Jiena dan bħal min jgħidlek għax l-aljeni ma jeżistux. Kif tista' jgħid ma jeżistux? Met inti barra mid-dinja, sa mhux barra minn Malta, barra mid-dinja hemm l-infinit, għax jekk dil-ħaġa li hemm barra mid-dinja tispiċċa x'imkien, ma nafx fejn tispiċċa ħanejdu hekk. Ma naħseb mhux bil-fors jista' jkun minn dimensjoni oħra. Infinit, eżatt, jiena għalija xi ħaġa infinita. Xir dan possibbli aħna biss laki li neżistu? Ma diffiċli, għalhekk ma diffiċli li kien possibbli. Mhux għalhekk. Forsi fil-galassja tagħna aħna biss jista' jkun. Imma kemm hemm iktar galassji. Industja. Issa jkun aħna ngħixu f'dinja parallela kif jgħidu kollu ħajja parallela, jiġifieri hemm ħafna options li ma tistax tibqa' b'moħħok maqtuħ u magħluq. Dinnaqa fi żmien kif naqbad ngħidlek isa bħal rivoluzzjoni. Awakening. Awakening. Id-dinja għandha bżonn awakening qawwi. Għax tipo anke n-nies hekk meta nintaqa' ma' n-nies m'għadhomx tipo fil-bidu li bdejda l-podcast
tintaqa' ma' xi ħadd jgħidlek u x'illost qed tiddiskuti fuq Kristu Alla u kemm issejsa Ħanejlek- ħaġa tisa tinbidel, ma nafx. Ħani, jiena il-ġenerazzjoni til-gbar ma ntihomx tort sal-aħħar. Għax daw ġew literal brainwashed fuq ċertu affarijiet. Għalkemm xkultant iktar jissorprenduni kemm ċertu age groups jisaqsu ċertu domandi mill-iżżar. Imma jil li nissorprendi kif ċertu żgħar ma jitħajrux jitalmu. Dawn in-nies li għandhom ċans għajmu revoluzzjoni kbira f'din dinja. Kemm politika, kemm mentali, Kollox. kemm reliġjuża, f'kollox. Kemm ta' mindset. Anka jien pereżempju tinkwieta meta fl-Ewropa tara ż-żewġ estremi kemm dak lemin u kemm dak xellugi qed jerġgħu jikbru. Fi-2024 għandhom għalfejn jirġgħu huma daw l-estremi. Anke n-nazzisti Possibbli. ġew Dak il-lemin estrem. Jekk tara x'għamlu ġo Franza, għax jinħallija il-move li għamel Macron li panikjaw jiġi sejjaħlek elezzjoni waqt l-Olympics ma fimtiex. Elezzjoni ġenerali, għax he panicked. ċiri għadu ma nafx min jifhem fil-politika fema dik il-move, ħadd għadu ma fema fil-verità. Ma fil-verità Franza kax kritu. Le Pen, issa għandek ċertu pajjiżi oħrajn fej il-far-right l-Italja kważi mexxilek il-pajjiż, mhux kważi, Meloni fil-verità l-gvern tagħha huwa bbażat fuq il-prinċipji tal-far-right. Però ma għandek pajjiżi oħrajn fej il-far-left qed jerġa' u mhux ħażin qed jerġa' jġib ċertu voti. Jiġifieri meta inti għandek daw l-estremi din jerġgħu qumu, all right, id-dinja kif qed int mhix lej revoluzzjoni. Imma is it history repeating itself? Ekki, sam, mhux dejjem hekk. Imma sfortunatament l-awakening irid isir biex id-dinja ma terġax tirrepeti l-iżballi li għamlet fil-passat. U biex fl-aħħar forsi f'kwalunkwe settur, mhux se noqgħod nidħol fis-settur, f'kwalunkwe settur ikun hemm idea ġodda, mhux idea qodma li l-dinja tafawha fi gwerer bej pajjiżi fejn minnhom fil-globu kollu kien involut kważi. U minn iktar li jkun hemm mhux irħabba r-riżorsi u l-flus. Il-flus kollox. Jekk hemm Alla li kulħadd jemmen fih. What America wants, America gets. Mhux biss ta? Mhux biss. Mhux biss. Biċċa kbira. Biċċa kbira ma aħna fl-Ewropa naraw hekk. Jekk toqgħod tara l-stocks tal-Lockheed Martin. Imma jekk pereżempju tara l-Asia, jekk tara l-Asia, illum m'għadix hekk, insa l-Ġapan u s-South Korea. Iċ-Ċina l-imdirezzjoni mixja li tagħmillek patt mar-Russja u man-Nord Korea. Is-saħħa tal-Amerika li tinfluwenza lin-nies naħseb qiegħda tonqos. Mela ren, qabel ma nikkonkludu. Aħna ħantu dan li printja Mirko għalik. All right. Għaljen. Ta' veru. Grazzi għal Patrick Prince, dejjem. Grazzi għal Patrick Prince għax veru sabiħ. Proset Mirko. Grazzi Ren. Grazzi lilek Sajjan tal-istelina. Namlu update il-qoddim. Mela bil-qalb kollha meta trid. Nistiednek ma' Jeremy Camilleri fuq Halloween. Bil-qalb kollha huwa bniedem li nammira ħafna u jaf li nammira ħafna u nħobbu nitkellmu wkoll u nagħmluh mela le bil-qalb kollha. Namlu Halloween special. Namlu Halloween special iwa. Faqa. Grazzi Ren. Thanks lilek Sajjan u ovvjament inselli għal kulħadd. Thank you. Thanks.